Il-minuta tibda issa. Caroline Tonna, riċerkatriċi tal-istorja tal-moda. Min fejn bdiet l-imħabba tiegħek lejn il-lbies? Kont għadni żagħżugħa u kelli magazine jismu Elegance. Affarijiet li huma tal-moda u x'kien għaddej dak il-ħin u dak iż-żmien ukoll f'Malta ġifieri. U x'inhi l-iktar ħaġa li tik sodisfazzjon? Illi tiskopri affarijiet ġodda illi nġibuhom u mbagħad nesponuhom lill-pubbliku. Jien inħobb ħafna l-kpipel u naf li fl-esibizzjoni tiegħek hemm kpipel antiki. Hemm xi storja partikolari fuq xi kappelli? U għandu wieħed vera partikolari li lek ikun jogħġbok żgur. Għax fih ir-rix għandu għasfur, fi għasfur ibbalzmat vera, hemm festa ta' dak kollu li kien jintlibes Malta fil-passat. U x'inhi l-iktar ħaġa favorita li qatt tilbist inti? Meta kont żgħira il-mama tiegħi kienet ħetitli top bżaqqi barra dak iż-żmien. U hemmhekk indunajt illi bis-saħħa tal-mama tiegħi li kienet tħid li dawn il-biss kont differenti minn kulħadd.